L-intervista se tiġi mwassalilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty. Antonello Beleselmilkom u jilqakom ma' 22 program mis-sensiela l-intervista. Illum se nagħtu ħarsa lejn il-Premier League li matul dan l-istaġun intrebaħ minn Manchester City u bħalma minna fil-każ tas-Serje Taljana u tal-BOV Premier meta wkoll tajna ħarsa lejn dawn il-kampjonati fit-tmiemhom, illum ukoll bdejna dan il-programm bi klippa qasira li permezz tagħha sellimna liċ-Champions tal-Ingilterra appuntu Manchester City. Fisem il-bord editorjali ta' Antonello Sports Blog nixtieq nieħu l-okkażjoni wkoll biex nifraħ lil partitari tat-tim champion tal-Ingilterra għas-suċċess miksub matul din is-sena. Illejla fuq il-panel se jkollna 3 partitari oħra li ġejjin minn oqsma differenti u dawn huma Brady Buġejja, partitarju ta' Manchester United, il-ġurnalist ta' Public Broadcasting Services kif ukoll partitarju ta' Leeds United Simon Farrugia u lil Rudolf Gatt li ser kun qed jirrappreżenta lil Manchester City Supporters Club Malta. L-introduzzjoni tiegħi taqaf hawnhekk. Inħallu issa l-mikrofonu f'idej il-mistednin tagħna biex flimkien magħhom niddiskutu il-Premier League 2020-2021. Rudolf, merħba għal dan il-programm u nixtieq nieħu l-okkażjoni biex fisem l-istaff kollu ta' Antonello Sports Blog nifraħ lilek u l-partitari kollha ta' Manchester City għas-suċċess miksub din is-sena. Manchester City rritorna lura r-rebħ permezz tal-Premier League kif ukoll baħtu tazza Carabao matul din is-sena, biss taħseb li l-għanijiet li Manchester City kellhom għall-istaġun 2020-2021 finalment intlaħqu? Mela, l-għonet nirringrazzjani lek Antonello tal-istudentna. Aħna klab ta' supporters hawnhekk hawn Malta tal-Manchester City. Ovvjament maħniex l-ikbar klab f'Malta, però iktar ma jgħaddi żmien iktar qed niġbru momentum f'dak li huwa nies li jiffollow għal-Manchester City ġewwa pajjiżna. Matul iż-żmien kien hemm numru ta' supporters tal-Manchester City. Ovvjament raw żminijiet diffiċli matul is-snin peress li s-City ma kinux tim li daqstant kien qed jikseb onuri, anzi kien qiegħed għaddej minn żminijiet diffiċli, però f'dan iż-żminijiet der il-karattru tal-klabb tagħna illi irnexxielu minn żminijiet diffiċli jiġi għal żminijiet tajbin u ovvjament malli x-Sheikh Mansour sar għall-Manchester City kien hemm żvolta sejba ħafna, nies jgħidu minħabba l-finanzi. Jiena qabel il-finanzi ngħid illi daħħal is-serjetà fl-amministrazzjoni ta' dan il-klabb daqstant prestiġjuż. Jekk wieħed jagħmel daqsxejn nissomhom jgħid mill-logħbiet kollha possibbli li kull tim seta' jilgħab, il-Manchester City labu logħba waħda inqas minn dak it-total. Għaliex? Għaliex il-Carabao Cup baqgħu tilgħin sal-final, labu l-Premier League, Champions League baqgħu tilgħin sal-final u l-FA Cup ġew sas-semi-final. Mela l-unika logħba ekstra li setgħu jilgħu l-Manchester City kienet dik tal-FA Cup final. Kien staġun kif wieħed xtaqna iva, però seta' kien aħjar. Ovvjament il-logħba ta' nhar is-Sibt għamlet differenza kbira. Kieku llum qed tkellimni wara il-logħba ta' nhar is-Sibt u r-riżultat kien differenti, kont ngħidlek eċċellenti. Illum il-ġurnata il-logħba ta' nhar is-Sibt li qed isemmi Rudolf fija l-finali tal-UEFA Champions League illi Manchester City tilfu kontra Chelsea fuq il-Champions League ser ikollna programm apparti wkoll madwar ġimagħtejn oħra. Illum wara jumej li għaddiet dik il-finali ngħidlek iva kien staġun tajjeb ħafna, speċjalment meta wieħed iqis illi f'dan l-istaġun
partikolari għal kull klabb fil-Premier League Ingliż, jiġifieri s-sitwazzjoni tal-COVID, sitwazzjoni illi affettwat id-dinja kollha, il-klabb tagħna irnexxielu jirbaħ dan il-lig. U għaliex kienet speċjali għalina? Għaliex meta wieħed jiftakar illi sal-Novembru li għadda aħna konna qegħdin fil-11 pożizzjoni tal-Premier League. Konna qegħdin fil-11 pożizzjoni minħabba diversi fatturi. Il-tim kien għadu mhux qiegħed jaħdem kif suppost, kien hemm numru ta' players li kienu affettwati bil-pandemija, kien hemm numru ta' players li ġew tested positive, għal daqstant ma setgħux jilagħbu, sakemm wieħed player jerġa' jiġi fin-normal, ma ninsewx ukoll li f'Diċembru meta labna ma' Chelsea, il-tim tal-Manchester City niżel b'14 player regolari. 14 player minn selezzjoni normalment li tkun ta' 24. Fil-fatt dakinhar laqas il-goalkeeper Ederson ma kien lab għax kien qiegħed pożittiv għal COVID. Kien staġun diffiċli, però kien staġun li rrifletta l-karattru ta' dan it-tim, il-karattru tal-perseveranza. Minn dakinhar, ovvjament, jekk wieħed isegwi l-intervisti li ta' Pep Guardiola, jiftakar illi matul dan iż-żmien Pep Guardiola kien qal ma bqajtx nara flit-tim tiegħi. Ma bqajtx nara flit-tim tiegħi li jilgħab il-logħba li jiena nixtieq. Kien wara l-logħba tal-West Bromwich Albion, Southampton, illi Pep Guardiola raggruppa it-tim, kien hemm intervent kif tallimna mill-medja importantissimu ta' Fernandino, il-kaptin tal-klabb, u it-tim minn dakinhar mar f'mewġa ta' rebħiet waħda wara l-oħra illi rebħitu il-kampjonat. Jien fl-aħħar mill-aħħar ngħid kien kampjonat sodisfaċenti, kien kampjonat li għamlinna unur kbir għaliex il-ħaqna quċċati li bħala klabb qatt ma konna il-ħaqna qabel. Min huwa supporter ta' City mhux tal-lum imma ta' minn żmien l-antik jaf li dan il-klabb 20 sena ilu kien qiegħed fit-Third Division. Konna qegħdin fit-Third Division tgħidli xi ħaġa li staħar biha le. Kienet xi ħaġa li qegħdin fit-Third Division dak iż-żmien minħabba l-amministrazzjoni fl-opinjoni tiegħi mhux daqstant tajba li kien hemm dak iż-żmien. Biż-żmien irnexxielu jirkupra jitla' minn skaluna għall-oħra, nammettu u nirringrazzjaw ħafna lil Bambin illi eventwalment il-klabb ġie taken over minn amministrazzjoni serja ħafna, l-amministrazzjoni ta' Sheikh Mansour, u minn dak iż-żmien law il-klabb għamel qabżiet kbar. Fl-aħħar 5 snin il-klabb taħt it-tmexxija ta' Pep Guardiola bħala manager għamel impatt u tibdil enormi biss meta wieħed jikkonsidra 3 kampjonati f'5 snin u b'ċertu dominanza. Forsi mhux dis-sena, imma fl-ewwel darba li ħadna l-lig taħt Pep Guardiola 100 punt, rekord assolut li l-ebda klabb qatt m'għamel, is-sena ta' wara 98 punt. Dawn huma kollha achievements importantissimi. Il-League Cup forsi l-inqas tazza importanti, 4 staġuni wara xulxin rebħiet tal-Manchester City. Dan il-klabb qiegħed jikber b'ċertu momentum. Ovvjament, is-sibt kienet dik it-tazza li kollha kemm aħna xtaqna. Ma ġietx jiena forsi b'ċertu passjoni, forsi b'ċertu issa pawża wara li għaddew jumej minn dak ir-riżultat. Nemmen li konna vittmi tal-ġenjalità tal-manager tagħna stess għaliex naħseb għamel żball l-umiltà tiegħi ta' ġifieri għax min ħadd biex nikkritika l-Guardiola. Naħseb li għamel żball tattiku illi ma labx holding midfielder regolari għal daqstant tilef il-karattru tat-tim li huwa normalment jilgħab bih, il-karattru li jkollok dak li huwa jsejjaħlu l-pivota, il-pivot, il-fus tat-tim, Fernandino jew inkella Rodri. Okay, lab il-Gundogan f'dak il-pożizzjoni li fil-passaġġi li laba ma mhix il-logħba naturali tiegħu. Però inneħħu nhar is-sibt fil-ġemp nemmen li kien riżultat ħafna u ħafna pożittiv għal Manchester City. Grazzi Rudolf ta' dan l-ewwel intervent tiegħek. Niġi issa lik Brady. L-ewwel nett grazzi tal-li aċċettajt l-istedina li
tattendi għal-programm ta' din il-ġimgħa u kif ukoll grazzi tal-appoġġ kontinwu li tagħti lill-netwerk tagħna. Fil-fatt aneddotu żgħir Brady huwa wieħed mill-ikbar ħbib li għandi u kien il-moħħ f'Diċembru li għadda li meta konna nitkellmu speċjalissma ma titħarx tibda programm simili bħalma qegħdin nagħmlu bħalissa l-intervista u nistgħu ngħidu hekk minn dik l-instigazzjoni llum qegħdin hawnhekk u 22 programm wara illum tinsab fuq il-panel ta' dan il-programm. Biss, niġu biex nitkellmu fuq Manchester United, ittim li żżomm magħhom inti. Sibtu kwalifikazzjoni tranquilla għal UEFA Champions League, spiċċajtu t-tieni, iżda meta ġejna l-konfronti diretti ir-Red Devils batejtu din is-sena wkoll. Kif tiġġudika l-istaġun tat-tim favorit tiegħek? L-ewwel grazzi inti tal-li oġbok nagħti l-opinjoni tiegħi dwar it-tim tiegħi tal-United kif ukoll insellem il-Rudolf u il-Simon. Jiena fuq l-istaġun tal-United għal nagħti l-perspettiva biex niftehmu bħala tim ħalli kumparaħ l-istaġun li għadda. Ġiri tal-2019-2020. Għax eżempju s-City kif semma diġà Rudolf fil-suċċess tagħhom huwa bażikament dal-aħħar 10 snin, sewa meta rebħu l-ewwel FA Cup ma' Mancini u bat ovvjament dejjem tilajn tarġa' il-fuq. Ovvjament dik it-tazza kif qalu Rudolf li vera kienet tkun jisaċċi rasa fuq il-kejk ma ġietx. Unfortunately minn Dotelaq Ferguson ġifieri dal-aħħar 8 snin qed ikun hemm numri ta' staġuni fejn il-United qed nispiċċaw bla tazzi. Mela, meta inti tara li s-sena l-oħra, ġifieri biex nifhmu l-istaġun 2019-2020, li semmejt int stess, Antonello, li dan is-season ġibna kwalifikazzjoni għax-Champions League u b'ċertu tranquillità. U s-sena l-oħra niftakar domna nġebdu sal-aħħar, ġifieri anka l-istaġun li ntem propju lejn l-aħħar ta' Lulju jidilli għajna sal-aħħar ġurnata ntem għadna jkunx deħnin Champions League jew le. U meta tara li anka konna fl-Europa League u d-darba tlifna l-final, ġifieri ġejna t-tieni u s-sena l-oħra orajt ġejna t-tielet imma hemmhekk f'dak il-kunċett tara li sar improvement fit-tim anka bħala rebħiet. Orajt, forsi vera, inti semmejt il-lobet id-diretti, però tinsiex, aħna fil-kampjonat ma' City ma tlifniex darba, ġifri aħna tlifna magħhom fil-League Cup jidilli. Barra minn hekk, dal-istaġun, orajt, fallejna lobet mat-timijiet iż-żgħar, imma ħan semmilek il-Wolves. Il-Wolves konna tim li soltu ma konniex nirpolu, darba qed insemmi tim, il-baħnilu darbtejn. Ġifri f'dak l-aspett, rajna progress fit-tim tal-United taħt it-tmexxija ta' Solskjaer, anki l-akkwisti Solskjaer għamel minkejja mhux dawk li xtaqu l-partitarji, naħseb jiena bħal nsemmi Cavani lejn l-aħħar parti tal-istaġun tista' tgħid renda tajjeb. Kien hemm Alex Telles anke meta ovvjament tax-show kellu l-aħjar staġun tiegħu kemm ilu mal-United, però dejjem naħseb li jipprovdi assistenza tajba bħala fullback, però ħalli nkompli fuq dak li saqsejtni inti. Minn band oħra bħala perspettiva ta' partitarju, dan l-istaġun il-partitarju tal-United imdorri jirbaħ u il-partitarju tal-United meta jiġi staġun fejn ma jirbaħx tazzi u s-sin erba' staġuni, naħseb jiena jkun diżappuntat. Allura jkolli ngħid li jiena bħala partitarju tal-United le m'iniex happy. Jiena stennejt li għalmenu ikun hemm xi ħaġa aħjar minn dal-istaġun. Imqar jekk ma kienx jiġi l-kampjonat, sajna rbaħna tazza domestika bħall-FA Cup li lajna mal-Leicester li rebħuha ġifieri nifhem l-United għandhom tim iktar b'saħħtu mill-Leicester. L-Europa League, opponents fl-Europa League, okay, huma tim Spanjol imma anke il-logħba, il-livell der li mhumiex dak it-tim li l-United mhux kapaċi nirpolu. Ġifieri fuq dak l-aspett naħseb jiena li kien unfortunately staġun ieħor diżappuntanti għax nerġa' ngħid il-partitarju ta' Manchester United fl-aħħar mill-aħħar tazzi jkun irid. Jien niftakar l-ewwel staġun ta' Mourinho fil-kampjonat ma konniex morna tajjeb, imma dak is-season kien ġab 3 tazzi, allura fil-perspettiva tal-partitarju l-istaġun kien wieħed relattivament pożittiv. U laqgħet issemmi paraguni bejn l-epoka Mourinho u l-epoka Solskjaer, ħalli nsaqsik domanda diretta li taħħa nixtieq tweġiba diretta.
Iżommu jew le Ole Gunnar Solskjaer? Le, at this stage jidher li għandu jingħata ċans ieħor. Żballu minn min imexxi li daw meta kien over minn flok Mourinho sewwa beda jirbaħ u ġifieri kien ħaqqu li jżommu lilhom ma mhux ittieħ coach ittieħ 3 snin kontratt. Naraw kif timijiet oħra b'management li huwa professjonali, naraw kif jingħataw ċertu kontratti bħal ħansemmi ta' Bayern Munich il-Hansi Flick pereżempju. Dan kienu taw fil-kontratt qabel wara li ġie konfermat minn wara kien temporanju, wara li rebaħhom il-ligu l-tazza Ġermaniża. Fil-każ ta' United kien beda jirbaħ u taw kontratt ta' 3 snin, ġifieri. Issa tittara għax il-kontratt ta' Solskjaer jidilli jispiċċa lejn frar Marzu tas-sena li ġejja, ġifieri issa tittara kux lest li jġeddu għax dal-problema kif jġeddu minn issa u ovvjament dan ma jipperformjax issa fl-istaġun li ħajibda titfa' aktar problemi fuq il-klabb u diġà għaddejna minnhom ġifieri f'dal-aħħar snin għax niftakar il-Mourinho kienu ġeddew l-kontratt u mbagħad x'inġeddew il-kontratt dit id-downfall. Jien dmet li għalissa il-kontratt ta' Solskjaer ma jġeddix naħseb nemmen li nagħti ċans biex jibda l-istaġun li jmiss Solskjaer. Issa tittara ovvjament id-domanda ta' Solskjaer lill-dirigenti għax l-iskwadra tidher biċ-ċar li għandha bżonn fejn saħħaħ. Jien ħanġa nsemmi issa bħal City. Is-City kienu middiem dal-aħħar huma timbsaħħtu ma kellhom problema fid-difiża. Ġab investew f'Ruben Dias kemm li ngħidlek difiża tagħhom naħseb jiena ġiet inqas tim li qala gows forsi nafx il-grafik. Ekku għalhekk qed ngħidlek il-United orrajt dan mhux ħan nippretendi li u anke bis-sitwazzjoni tal-pandemija li ħansemmi plejer li joġobni ħafna li jrid jiċċaqlaq bħal Hurricane li nara adattat għal-mattim tagħna ħajġi u nirranġaw. Imma almenu irid ikun hemm xi tip ta' li rridu nsaħħu fit-tim anke fid-difiża m'għandniex dak id-difensur li mdorrijin bih. Per eżempju kif kien Rio Ferdinand dak il-leader, ok, Maguire irranġana sa ċertu punt, imma still irridu dak id-difensur. U anke attakkant, hemm bżonn dak l-attakkant. Kien attakkant ħansan semmih bħal Romelu Lukaku. Ok, forsi vera, dan l-istandards tal-United ma bedix jipperformja, imma neħħejna plejer li u fil-verità ma ġiex replacement, issa hemm Cavani, imma Cavani 34 sena. Ġifieri hemm bżonn xi saħħa u plus li hemm players li saru indispensabbli għall-klabb tal-United u mhumiex konsistenti xejn. U ġifieri din mhix xi ħaġa li seħħet tis-sena li seħħ ġifieri minn żmien Mourinho li law. Ħansemmi players bħal Pogba li jkun kemm il-darba fil-kritika, hemm bħal Marcus Rashford li huwa player validu ħafna u ma intefa' ħafna peace fuq dal-player. L-imbagħad ovvjament meta jiġi ċertu logħbiet ta' ċertu pressjoni, unfortunately għaddu daqsxejn green biex jew forsi għax m'hemmx min imexxihom ta' sew il-United qed nirreferi għal Solskjaer u t-tim tiegħu, jew għax hu forsi l-potenzjal tiegħu għandu ċertu livellu jasal sehem. Il-United anħer niqsim minn dawn it-tip ta' players huma players tajbin ħafna għax nemmen li għandna players tajbin, però m'hemmx dik il-players li għandhom dik iċ-ċertu element ta' leader biex iwasluk biex inti tirbaħ eventwalment tirbaħ it-tazzi. Naħseb dik il-fema tiegħi Antonello. Grazzi Brady, Simon, insellem lilek ukoll u nirringrazzjak tal-li aċċettajt l-istedina tagħna għal-lejla. Meta niġu biex nitkellmu fuq it-tim iż-żommi hawn Leeds United, naħseb illi irnexxilhom jagħmlu return bil-kbir fil-Premier League hekk kif ġew fid-9 post u spiċċaw qabel clubs bħal Everton illi kellhom budget ikbar. Il-mertu tal-manager ta' Leeds United Marcelo Bielsa f'dan l-istaġun pożittiv li kellkom. Antonello, nsellimlek, grazzi ħafna ta' l-istedina li għamiltli għal dan il-programm. Fil-fatt semmejt li il-suċċess ta' Leeds, men suċċess bħala klassifikazzjoni għax danna ma nkisbu ebda onuri, però huwa punt pożittiv ħafna kif it-tim irreaġixxa. Dan meta tħares inti lejn il-players li kien hemm, da bażikament kien it-tim ta' Championship
u kien hemm ftit add-ons, ġifieri ma kienx hemm wholesale change. Ovvjament kien hemm players bħal Rafinha, bħal Llorente, bħal Koch u bħal Rodrigo illi kollha kienu akkwisti ġodda għal Premier, ħafna forsi kienu isaqsu min huma dawn il-players u mhix xi players illi kienu jissemmew across the board, imma kienu players illi l-lum il-ġurnata naħseb kulħadd sar jaf min huma. Llorente u Koch huma żewġ difensuri ċentrali illi wieħed jilgħab ma' Spanja u ieħor ma' Ġermanja rispettivament, ħajdu parti mill-iskwadra, bil-fors mal-11, Rodrigo kollu parti mill-iskwadra ta' Spanja u Rafinha u plejer Brażiljan. Imma ma kien hemm żmien li kien hemm numru ta' injuries, nuqqas ta' ħafna minn dawn il-plejers ukoll. Jifri il-bażi tat-tim kienet kienu players ta' championship players bħal Eiling, bħal Phillips, bħal Cleef, bħal Alioski, bħal Dallas, bħal Bamford, bħal Cooper, bħal Struik. Jifri hemmhekk tara. U ta' championship mhux ta' championship tas-sena l-oħra biss qed ngħid jiena, ħafna mill-players ta' championship ta' snin ilu, ġifieri li qed ngħid jiena l-effett Bielsa kemm kien pożittiv ta' meta Bielsa ħa lit-tim. Fl-ewwel sena it-tim spiċċa illi tilef fis-semifinali fis-semifinali tal-playoff kontra Derby County. Is-sena ta' wara ġifieri l-istaġun li għadda, it-tim spiċċa kiseb il-promozzjoni bħala champions. Dan l-istaġun it-tim spiċċa fid-9 post. Meta nħarsu lejn it-timijiet li ġew promossi, meta tqisu aħna li kien hemm West Bromwich Albion u Fulham yimkien Malize ġew promossi l-istaġun li għadda. 2 minn 3 spiċċaw relegati. U hija xi ħaġa li qed tiġri b'mod konsistenti sena wara sena. Ġifieri dak huwa x'taħseb li huma raġunijiet li qed ikun hemm dawn it-timijiet li literalment qed ikunu kważi jew klabżiet ilgħu jinżlu. Ejja, fehmni wieħed minnhom huwa Norwich. Delejn iżlin u Watford l-istess it-tnejn li telgħu din is-sena. Verament l-aspett finanzjarju jgħallem ħafna, verament għandek inti speċjalment għandek il-parachute payments għal min jiġi relegat, għandek flus li jieħdu li l-iktar ta' samħalsek minn 180 miljun li jittieħed bħala prize money għal-rebbieħ tal-playoff din id-darba huma Brentford. Ġifieri, hemm diversi aspetti għax inti meta tim jistabbilixxu fil-Premier mhux daqstant faċli illi taqgħu minn hemmhekk. Għandek numru ta' timijiet illi dejjem jisiltu relegation, tipo timijiet bħal Brighton, bħal Southampton, bħal Burnley, li dak huma Crystal Palace sa ċertu punt ftit li tiftakar bl-amment. Ġifieri dak huma timijiet illi sena wara sena jissiltu biex jevitaw il-relegation. Però lura għal dak illi għamel Bielsa huwa coach. Forsi tara ftit Trump, karattru diffiċli. Imma il-players l-ewwel net għalihom jadurawh. Jadurawh għal ħafna aspetti, inti tagħmlu ħafna minnu. It-tifħir li jaqla dan il-coach huwa kważi ftit li xejn tisma' nies ġeneralment fl-istess setturi li jfaħru lill-opponent f'dan il-qasam. Per eżempju, Guardiola u faħħar ħafna lil Bielsa, ħafna. U jgħid li tallem ħafna minn għandu. Viċiversa, għanidu kollox ukoll. Fil-narraħat li għadda talu l-Brentford, Pontus Jansen, li kien mal-Leeds, għal-jiena għal-qiegħed hawnhekk għal ħafna ma spiċċax on a good note, on a positive note ma Bielsa niftakru kont komparazzjoni preżenti hemmhekk l-logħba ta' wieħed kontra Aston Villa meta kienu skurjaw il-Leeds kien hemm plejer injured ta' Aston Villa u mbagħad Bielsa ta' istruzzjonijiet biex naħallu lil Aston Villa skurjaw kulħadd tobdihom minn barra huwa. Minn dakinhar il-qudiem baqgħu ir-relazzjoni baqa' sejjer lura sakemm spiċċa trasferit dak kien wieħed mill-mainstays ta' Leeds. Imma xorta faħra ħafna għalkemm tallimt minn għandu u anke dak li tallimt ittrasmettejtu l-isħabi
fit-tim ta' Brentford. Meta tħares lejn ġara din is-sena, pereżempju Leeds, kontra is-sitt timijiet ta' fuq, Felland Road, ma tilfu ma' ħadd. Jivedet ngħidu għajħadu mal-Big Six. L-istess kellhom rebħiet barra minn darhom kontra Manchester City, barra minn darhom kontra Leicester, kontra t-timijiet tisfel, naħa tisfel ta' klassifika, kważi rebħu l-logħbiet kollha u hemm tiġġustifika id-59 punt li nkisbu mit-tim. Jiġifieri dik kienet l-ewwel sena jiġifieri sens mhux faċli meta tirritorna wara stennija ta' 16-il sena. U f'kampjonat illi huwa diffiċli fin-normalità tiegħu. Aħseb wara kemm hu diffiċli bħalma kien din is-sena meta jkollok klabb żgħir il-home form tgħinu ħafna. Klabb żgħir qed ngħid jiena meta tipparagunah mal-tendenzi ta' klabb kbar tipo Manchester United, tipo Manchester City, għax fil-kobor Leeds wieħed mill-klabs il-kbar u waħda mill-akbar cities illi hemm fl-Ingilterra huma city ta' tim wieħed biss, allura hemmhekk il-kobor jikber fid-dimensjoni. Meta tara dawk l-aspetti kollha, tara kemm kien suċċess dan l-istaġun għax inti u kulħadd jgħid anke min il-Felland Road jgħidlek l-atmosfera hija diffiċli ħafna biex tilab, sens il-supporters mal-40,000 spettatur ma passionate ħafna. Jena rajt l-aħħar logħba kien hemm 9,000 spettatur. Ma kontx nafx hemm 9,000 jew l-40,000 tas-soltu. Għax pratikament il-ħoss li kien hemm l-istorbju kien hemm. Ma jaqta' xejn is-support kontinwu juri l-imħabba lejn dan it-tim. Punti oħra li kien hemm il-famuż burnout, ħafna il-training minnaħa ta' Bielsa huwa xi ħaġa li intens ħafna, jidher ħafna intensità fil-field. Fiżikament il-players jidhru, nkom kollha taraw il-lob naħseb nassumi li anki lob it-Tallis kemm il-darba rajtu. Fiżikament il-players jibqgħu ġejjin il-ħin kollu. Tgħid fil-bidu tal-logħba. U l-aħħar parti tal-logħba ma tindunax, ma tkunx hemm il-ħin, ma tindunax jiġri. Fis-sens bħala fiżika, il-players tant kemm jieqfu physically fit. Però mbagħad dak hemm l-aspett kultant negattiv li jista' jkun hemm il-burnout tal-players, il-players jinħarqu minħabba over exercise, over training. Dan ma seħqat fil-fatt li żgħathom jiftaħru biha where is the burnout, jkompledunna li ma' Diċembru u Jannar it-tim ma jisfaxxa, it-tim ma sfaxxa anzi l-aħħar hekk nisir żball 9 logħbiet kull ma kien hemm l-aħħar 9 logħbiet telfa waħda biss kontra Brighton. Fost dawn id-9 logħbiet kien hemm logħbiet kontra Manchester United, kien hemm logħbiet kontra Liverpool, kien hemm logħbiet kontra Tottenham. Jiġifieri hemm tara il-punt pożittiv li naqbel Antonio li dan l-istaġun kien wieħed minkelli kien l-ewwel staġun ta' ritorn, però kien wieħed li jimla l-support li se jiskuraġġ għas-snin li ġejjin it-tim l-iskwadra mhux qed ngħid m'għandix bżonn additions għax dan anke l-aqwa tim fid-dinja jkollu bżonn l-irtokki. Hemm bżonn hemm mod l-irtokki u hemm bżonn bdil radikali. It-tim għandu jkollu bżonn ċertu irtokki nemmen illi striker jista' jkun hemm illi jakkwistaw striker biex ikun hemm sostitut minkejja hemm Rodrigo wkoll li jilgħab il-punta biex niftehmu aħna in-number 9 apparti Bamford illi kien underrated ħafna tar risposta bil-goals illi skolja, forsi sfortunat ukoll illi stenna li ġie msejjaħ mat-tim nazzjonali, imma forsi ċans tiegħu jasal, però Bamford kien importanti ħafna tim u Bielsa semma ħafna fil taħer risposta anke fil-Championship kien hemm kritika xi tlef ħafna chances, però jiena ma trid nara striker li ma jitlif chances. Jiena niftakar wieħed mill-qwa strikers li kien hemm fil-Premier f'Ingilterra kien Thierry Henry. Kien jiskorja goals, iva mela le ħafna kien u change of speed eċċellenti, ma kien jitlef ħafna ċansijiet ukoll jiġri kull striker jitlef iċ-ċansijiet, ovvjament jidhru dawk iċ-ċansijiet li jitlef ngħid l-ikbar piece fil-logħba tal-futbol fuq il-goaler u fuq l-striker għax l-iktar pożizzjonijiet li huma min jitlef iċ-ċans
u minħalli il-ballun sfortunatament għaddej minn ħaġa wara huma players bħall-oħrajn, però pożizzjoni oħra minnhom minn hemm jgħaddi l-iżbal tagħhom però l-striker u b'mod partikolari l-goaler hemmhekk hemm piż kbira wara goaler m'hemm ħadd u anzi li jiżbalja u jiżbalja tuq qudiemu jiġi player face to face miegħu goaler mistax hemm. Imma naħseb biex tħares il qudiem b'ottimizmu alla jrid għas-sena li ġess ovvjament għaddejjin bil-suq ta' trasferimenti għan uffiċjali konservati l-oħra li parti 16 ta' Ġunju. Mela, qabel ma nagħqu l-ewwel parti tal-programm, nixtieq li nitkellmu ftit fuq it-tim tal-Liverpool. Ir-Reds bdew l-istaġun bħala l-favoriti biss wara ħafna tbatija daħlu fit-tielet post u kwalifikaw fl-aħħar logħba għal UEFA Champions League tal-istaġun li għadda. Nixtieq nieħu kumment fil-qosor minn Rudolf naf li wieħed mill-iktar defining moments tal-istaġun kien meta ksibtu dik ir-rebħa kbira ġewwa Anfield. Kumment tiegħek fil-qosor fuq l-istaġun ta' rivali prinċipali tagħkom f'dawn l-aħħar snin. Mela, l-ewwel nett kienet rebħa storika għalina. Għaliex għal il-fuq minn 20 sena il-Manchester City kienu ilhom ma jirnexxielhom milli jirbħu ġewwa Anfield. Nafu li Anfield jipprovdi atmosfera għal kwalunkwa tim oppost li hija diffiċli ħafna sabiex wieħed jirbaħ. Ovvjament, Manchester City f'dal-aħħar 20 sena ma kienx il-Manchester City tal-lum. Kien hemm trasformazzjoni, però kien il-mument li personalment jiena qed la minna di għandna ċans tajjeb biex nieħdu l-lig. Nemmen il-Liverpool kellhom staġun iva diffiċli għaliex kellhom ċertu injuries, però wieħed irid iżomm f'moħħu illi l-injuries ma jkunux għal tim wieħed biss jkunu għal diversi timijiet. Din is-sena l-Manchester City kellhom il-Sergio Aguero l-aqwa striker illi qatt kellhom il-Manchester City u wieħed jista' jikkontendi wkoll li wieħed mill-aqwa strikers li qatt kien hemm fil-Premier League illi kien għal maġġor parti tal-istaġun kien injured. Is-sena l-oħra kellek Manchester City kellhom il-Laporte li kien central defender tal-Manchester City li iktar wieħed prominenti l-istaġun li għadda li kien injured. L-injuries jilabu parti sostanzjali minn staġun għal kwalinkwa tim. Naħseb il-Liverpool ma kellhomx biżejjem depth fl-iskwadra sabiex ikampaw ma' injuries illi wieħed jista' jgħid li l-istaġun li għadda ma kellhomx. Għaldaqstant l-istaġun li għadda kien ħafna iktar favorevoli għalihom, waqt li dal-istaġun kienu ħanużaw il-kelma sfortunati li kellhom numru ta' injuries, però din hija l-istorja ta' kull klabb. Kull klabb ikollu l-injuries, kull klabb ikollu id-disfatti tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar nemmen illi wara 38 logħba għandek riċetta tal-kejk, għandek l-issue tal-injuries, għandek l-issue tal-iżbalji tal-referees, issa sirna nżidu l-issues tal-iżbalji tal-VAR, għandek ħafna affarijiet. U dejjem nemmen illi l-aqwa tim ta' dak l-istaġun jirbaħ. Sena l-oħra, Liverpool kien jisħoq ilhom li jirbħu dan l-istaġun nemmen li kien il-Manchester City li kien ħaqhom li jirbħu, ovvjament kull sena għandha l-istorja tagħha. Grazzi Rudolf, naflu wkoll tawwal naftit biss issa wasalna biex nifqu għal break qasir ta' riklami għal daqstant id-dibattitu ikompli wara din il-pawża qasira. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista fejn din il-ġimgħa sejrin nitkellmu fuq il-Premier League 2020-21 flimkien miegħi Antonello Abela u mal-mistednin li għandna llum li huma Brady Buġeja, partitarju ta' Manchester United, il-ġurnalista Public Broadcasting Services Simon Farrugia kif ukoll il-Rudolf Gatt li jinsabaw f'isem il-Manchester City Supporters Club Malta. Simon, naf li titħallina minn ftit ħara daqstant ser naqbes ftit l-iskaletta u ser nitkellem miegħek fuq dik li hija naħseb l-iktar nota negattiva li kien hemm matul dan l-istaġun li hija il-VAR għalkemm ukoll nixtieq nisma' miż-żewġ partitarji ta' Manchester fuqha. Kemm taħseb illi huma ġustifikati l-ilmenti li qed ikun hemm minn diversi bnadi fl-Ingilterra rigward il-mod kif qed tiġi operata din is-sistema mill-uffiċjali Ingliżi. Nibda bik Simon u mbagħad nisma' minn Brady u Rudolf għax taf li dal-argument żgur li jolqot li tal-intom. Le, jiena il-VAR li għanet ngħidu hija sistema tajba ħafna. Imma di bħal kolodda. Ibda mill-inqas ħaġa minn martell. Martell biex tagħmel biex twaħħal frame. Martellu musmar, jew grampu. Tittolqot il-musmar fuq rasu bil-martell, għax tolqot subajk ma rużajt il-martell ħażin. Ġifieri kull oġġettu mediċina semmi x'issemmi, ġifieri inti għandek l-oġġett tużaħ tajjeb. U l-istess fil-VAR fil-kunċett tagħha huwa oġġett tajjeb ħafna x'inti sewwa. You are assisting video assistant referee. Sewwa xi ħaġa viżwalment qed jassisti l-referee, ma jistax ikun ħażin qatt. Imma ma trid intuża tajjeb. Meta ġi varat, ġifiri fil-edizzjoni tat-tazza tad-dinja li għaddit, naħseb tħaddem to perfection. Mbagħad beda jiġi varat f'pajjiżi oħra b'mod uffiċjali. L-Ingilterra għalija issa tipparaguna ma' postijiet oħra għandek l-element tal-speed, il-loba li tibda biktar maġla, li forsi lajnuna imma xorta inti bil-video ma ġiġi il-problema. Inti il-video, you can slow down the video, tista' taġġi biex għandek ħafna aspetti. Jiġifieri jiena meta nħares lejn kif intużat l-Ingilterra, naħseb ħankun sinċir. Jiena l-livell tal-referees fl-Ingilterra ma jimxiex pari passu ma nipparagonax ma l-livell tal-futbol. Ġifieri nara disparità jena. Minn dejjem, ġifieri mhux issa. Ġifieri jekk hemm il-futbol fl-Ingilterra, ġifieri mingħajr da eżitu ngħid illi huwa tal-ogħla livell li hawn fl-Ewropa. Sewwa, u dar riflessu ukoll anke mill-finalisti sena wara sena li jkun hemm fil-kompetizzjoni fl-Ewropa. Wara kollox the proof of the pudding is in the eating. Imma mill-banda l-oħra, il-referees, they leave much to be desired għalija, deċiżjonijiet kontroversjali u bil-VAR, l-affarijiet irranġaw f'ċertu aspetti imma mbagħad ma tistax inti bil-VAR. Jiena ħansemmi żewġ inċidenti żgħar, mhux se tisemmi timiet oħra xi mbagħad trid insemmi wieħed u tisemmi li jikkonċernaw it-tim li nżommihom. Jew ħansemmi iktar wieħed minn għalija fl-istess ma' Crystal Palace, jiskorja Bamford. Dan kull ma għamel, ġifieri in plain words ħan nitkellem, dan għamel sinjal lill-plejer subajh fejn itieħ il-ballun. Ġifieri lill-plejer inti xi ħaġa tagħmillu sinjal feħela blek il-ballun jew bidejk jew sinjal. Subajh għamillu hekk ġifieri hawnhekk. Inqabad il-punta ta' fuq ta' subajh il-qudiem mill-aħħar raġel. U nagħtu offside. Din għalija hemmhekk hija assurdità. Għax inti, anke ir-regolament ħażin, inti l-offside huwa sewwa li ta' offside parti minn ġismek li tista' tilab il-ballun. Sewwa. Ġifieri hemmhekk huwa blit ma jintlabx il-ballun. Allura aħna sewwa anke meta konna ngħidu suppost il-UEFA u anke l-FA Ingliża kienet daħlet is-sistema jew l-understanding illi raġel ma raġel favur l-attakkant. Għaliex? Għax il-futbol x'inhu huwa? It's all about goals. Biex tagħti iktar saħħa li jkun hemm goals. Għax il-goals ifissru spettaklu.
imma din mhux qed tiġi adottata. Jiġifieri hemm ħafna kontroversja fuq il-VAR, nemmen illi hemm fejn tintuża aħjar l-Ingilterra, hemm pajjiżi oħra li qed jużawha b'mod aktar tajjeb. U nemmen ukoll illi l-iżbalji ta' din is-sena jgħinu biex l-istaġun li għadda aw l-istaġun li ġej l-affarijiet imorru aħjar. Ħansemmi punt li semma Rudolf, jien semmejt deċiżjoni jew tnejn għax kien hemm ftit deċiżjonijiet kontra Leeds. Finalment, meta tħares lejn it-timijiet il-deċiżjonijiet sewa bħal miżien daw jibbilanċaw il-xulxin. Imma hawnhekk ħansemmi dak punt ħanħoss punt mill-qar Rudolf, il-punt bażiku kollu illi kontrarju għal-tazza tad-dinja, kontrarju għall-FA Cup, kontrarju għal-competition fuq sistema ta' knockout, sistema tazza tad-dinja li wara xogħol jinsabu parti gruppi u mbagħad parti knockout. U fuq żmien l-istrett ta' xahar. Il-kampjonat ikun hemm kemm ikun hemm deċiżjonijiet kontri l-aħjar tim jilqu. Għax inti għandek medda minn Awwissu sa' Mejju u l-iktar tim konsistenti matul dak l-istaġun jirfu. Bħalma huwa min jispiċċa il-klassifika finalment dejjem turi il-verità, tirrifletti staġun. Għax we're talking about 9 months. 9 months għandek a widespread time frame illi tista' tieħu analiżi ta' kollox u x'inhu ħseb wara logħba tal-futbol illi għandek it-timiet qed jilagħbu u r-riżultati jirrispettaw il-klassifika li jkun spiċċaw fiha. Grazzi Simon, qabel ma titlaq l-aħħar domanda għalik, il-plejer tas-sena u l-manager tas-sena tal-Premier League. Ifhimni, manager tas-sena kellek ħafna is-sens. Għax għandek bej rivelazzjoni u bej manager tas-sena. Ġeneralment manager tas-sena, manager li jkun ħal-kampjonat, dak Guardiola m'għandu l-ebda dubju mill-kapaċitajiet tiegħu. Però jiena l-iktar tim li sorprendini kienu West Ham dan West Ham u Leicester. Imma apparti ġifieri qed nitkellem fuq Leeds imma fuq il-West Ham ser nitkellmu wkoll iżjed tard. Jien naħseb li West Ham coach tagħhom ġifieri Manchester United qed tifhem David Moyes kien coach illi m'għandux ir-riżorsi li kellhom li għandhom il-klabs l-oħra, però naxilu jitrasmetti dak li jaf lill-plejers tiegħu tajba ħafna. Saqsejtni mbagħad apparti il-manager tas-sena. Il-plejer tas-sena. Il-plejer tas-sena. Jiena jekk hemm plejer l-impressjonani ħafna, sewa żewġ plejers impressjonani ħafna, ovvjament żewġ plejers minn Manchester City huma Gundogan u Foden. Tifhem, huma żewġ plejers l-impressjonawni ħafna kull meta rajthom jilagħbu. Ġifieri żgur illi nemmen sa jista' jkun żbaljat għax tal-futbol qiegħed hemm biex taraħ però mhux waħed jaraħ l-istess. Tifhem, ġifieri sens li impressjona lili ma impressjonalax lilek u viċi versa. Ovvjament, l-ovvju ma sħat messejt li fil-Foden mhuwiex plejer tal-preżent u tal-futur. Nissiedu da. Bruno Diaz kien plejer, mela le. Fernandez tal-United kellu staġun eccellenti. Mhux faċli tażel plejer, mhux faċli għax Diaz bidel kompletament id-difiża. Tejjeb il-Stones, mhux qed ngħidlek il-Stones kien ħażin, imma Stones b'Diaz ħdeħ magħhom istrieħ, litterament, jiġifieri il-performance tiegħu għoliet. Inti meta ikoll bħal meta jien naf meta t-Taljani ħadu t-tazza tad-dinja fl-2016. Cannavaro kien ivvutat bħala il-plejer tas-sena, mhux bil-fors. Min kellu warah? Kellu l-Buffon. Jekk jorqod Cannavaro sewwa magħhom istrieħ u Buffon l-istess. Jaf li għandu central defender per eccellenza. Ġifieri il-futbol huwa team sport jikkomplementa kull pożizzjoni oħra. Meta jekk jiena sewwa jekk dal-programm jiġi votat li qed nagħmlu sewwa l-aħjar programm online. Jalla l-ġejt.
huwa Antonello. Sewa, imma għamlu waħdek il-programm, fimxetniet Antonello, ġifieri il-mistednin jgħinuk biex tagħmel programm, jiena jkolli ħafna programmi, jkolli mistednin illi bil-kemm jafu jitkellmu, sewwa jew iżommulek xort, il-programm inbilli tista' tkun l-aqwa preżentatur li jeżisti fid-dinja, l-istess bħall-futbol. Imma jkollok nies kapaċi jitkellmu inti tihom biċċa u tħallihom għax tieħu biex tismagħhom, anzi ma tkunx titkellem inti. U l-istess il-futbol waħdek ma telabux, il-futbol not l-individual. Allora, hemm ċertu players li għamlu differenza. Mela, grazzi Simon illi wkoll ser ikollu iħallina u nisperaw li jkollna okkażjoni oħra li nkunu nistgħu wkoll nistednuk magħna, nistgħu wkoll inkomplu l-aħħar parti tal-programm flimkien ma' Brady u ma' Rudolf. Mela, Brady l-ewwel fil-fatt ċenna lija Simon il-team ta' West Ham United li kien nistgħu ngħidu hekk is-sorpriża tal-istaġun meta spiċċaw is-sitta u qataw biljett fil-UEFA Europa League għaspejs ukoll ta' timijiet iżjed kwotati minnhom bħal huma rivali Tottenham u Arsenal. Kemm taħseb li Moyes kellu mertu biex dan ir-riżultat wasal fil-London Stadium, jew nkellek taħsibx li West Ham waslu hemm demertu taż-żewġ klabs min-naħa ta' fuq ta' Londra. Naħseb jiena li ħafna mill-mertu għandu jieħdu David Moyes. Dan jidilli u kien ħal-iskwadra l-istaġun li għadda ma kienx beda mill-bidu. Ġifieri u rnexxielu jisalvhom u ovvjament rnexxielu jibni u nafu wkoll li West Ham għandhom players ta' ċertu valur ukoll għalkemm ma tantx segwejthom, però dejjem l-aħħar dejjem kellhom għamlu akkwisti ta' ċertu saħħa li. Case in point Jesse Lingard illi minn skart tal-United speċjalistilla tal-West Ham. Efem, rigward Lingard mal-United kellu momenti tajbin. Imma bat ovvjament kif qed ngħidu bħal Lingard tistħajlu bħal ma ta' kien Moyes mal-United, daw ġifieri meta tkun ma' United il-pressjoni hija ħafna ikbar. Mhux għax huma kienu Lingard qatt ma kont nemmen li huwa plejer. Imma tittar ovvjament il-pressure li għandek il-players li kellu madwaru, jiena niftakar li Lingard kien jispikka dak iż-żmien għax kellu lil Ibrahimovic. Dak għandha dik is-sena Ibrahimovic, għax ovvjament kien qed ċertu jisu boost lilu, allura kien jipperformja tajjeb dak iż-żmien Lingard. Imbagħad ovvjament l-injuries ukoll ġifieri u naħseb jiena wkoll bħala relazzjoni ma' Solskjaer għad ma kienet ġifieri in termini bħalma kienet pereżempju ma' Van Gaal u ma' Mourinho, ġifieri li dejjem jisom hemmnu iktar fih. U nerġa' ngħid barra minn hekk ukoll għandu players fil-pożizzjoni tiegħu Lingard li mhix faċli li tilab għax ovvjament ġeneralment dawk il-pożizzjoni tilablu Marcus Rashford li nerġa' ngħid li qed jingħata ħafna pisħu fit-tim tal-United u l-Anthony Martial li dan ġifieri ġie Old Trafford b'expectations kbar anke għal dak iż-żmien kienet ħalset somma kbira ta' flus, anke fil-bidu li daħal fit-tim daħal ħafna tajb u unfortunately dan il-plejer llum il-ġurnata naqas milli ikun konsistenti il-performance tiegħu mal-United u xi kultant ngħid li aħjar jekk isibu offerta tajba. Mhux ħanejt li kien plejer li ma rendix ta' mal-United imma naħseb għadu fl-aqwa tiegħu dan għax dan f'Diċembru li ġejja 26 u naħseb huwa the right time li Manchester United jekk tiġi xi somma ta' ċerta valur li jiċċaqlaq minn Old Trafford. Kumment qasir fuq West Ham biex anke forsi nagħlqu dan il-kapitlu. Issa il-biċċa tax-xogħol daw li alright ġew is-sitt post però tinsiex meta daw it-timijiet joħroġilhom staġun tajjeb is-sena ta' wara ġeneralment ma tkunx daqshekk faċli għaliex issa ovvjament nerġa' ngħid ħansemmi l-element ta' pressure daw issa tidħol ċert element ta' pressure biex daw imorru
aħjar minn dan is-season jew għalmenu jippruvaw jaqtaw passaġġ għall-Ewropa, ġifieri issa d-dieħla dik kull klabb ħadd tkun diffiċli għalihom. Issa tittara Antonello kif jiċċaqilqu fit-transfer market ukoll West Ham. U ħansemmi plejer ieħor ta' West Ham jiena li dis-sena meta segwejthom għamel żmien kien barra mix-xena Michail Antonio li huwa plejer internazzjonali Ingliż. Li dis-sena rġejna rajna meta jkun hemm ta' Michail Antonio fl-azzjoni wkoll ma' West Ham dejjem imorru. Jien niftakru fl-2015 u 2016 jidhirli kienu ġew is-sitt post jew is-seba' post ukoll xi ħaġa kienu ġew dak l-istaġun. Ukoll kien strumentali dal-plejer u anke issa dis-sena rajtu kien ħafna involut ukoll fit-tim ta' West Ham. Rudolf, min-naħa l-oħra xtaqt li forsi nidħol naqra fuq l-element ta' tattika min-naħa tat-tim li jew inti Manchester City. Għamiltu ħafna logħbiet li kontu qed tilagħbu wkoll mingħajr attakkanti. Kemm semmejna wkoll il-merti ta' Bielsa ma naħseb li din il-ġenjalata ta' Guardiola tajjeb li forsi ngħidu kemm tej fuqha. Ekku, il-famuża false nine position li jħobb jelab biha Guardiola. Tajb li wieħed jiftakar li is-signature false nine position kienet brainwave ta' Guardiola f'waħda mill-klassiko bejn Barcelona u Real Madrid. Dokumentarji li rajt u mill-kodba li rajt fuq din il-pożizzjoni jidher li kien ġej il-klassiko u f'xi l-10 ta' billej Guardiola kien ċempel il-Lionel Messi għallu rrid inkellmek. Mar ikellmu lejliet il-logħba u għallu ċertu punt tal-partita ħanibdillek il-pożizzjoni tiegħek li inti minn attakkant pur ħad tkun qiegħed tilab il-false nine position. Il-false nine position din is-sena lagħba Guardiola b'neċessità mhux b'volontà. Minħabba l-fatt li kemm Aguero kien imweġġa l-maġġor parti tal-istaġun kollu, kif ukoll kien hemm Gabriel Jesus illi huwa the next in line bħala attakkant tal-Manchester City illi għamel żmien sewwa jew kien imweġġa jew inkella kien qiegħed ibagħad mill-COVID għal daqstant għamel żmien kien off form. Illum il-ġurnata ovvjament dik il-false nine position saret sinonima mal-istaġun tal-Manchester City għaliex anke meta dawn iż-żewġ plejers li qegħdin insemmu finalment ġew f'sikkithom kienu qegħdin match fit biex jilagħbu, Guardiola żamm il-kanuni tiegħu immirati bl-istess mod u baqgħilha b'din il-false nine position rather illi milli idur lura għal mod konvenzjonali li jilgħab b'attakkant. Il-false nine position toffri sfida partikolari għall-opponent għaliex ovvjament ma m'għandux dak l-attakkant li jaf li jrid qiegħed jiddefendi kontrih. Anke Liverpool ħala kif ħadmet il-Liverpool, sorry waqfek, il-Liverpool ħadmet ħafna biha ġifieri għamlu sentej daw. Ma kellhomx attakkant kif nafu. U li huwa interessanti illi f'logħba waħda qatt ma kellek tgħid mela il-false nine ħajkun Foden, ħajkun Sterling. Imma fl-istess logħba fil-li għandek il-Foden, fil-li għandek il-Kevin De Bruyne, fil-li għandek il-Mahrez, kienet xi ħaġa kostantament li qiegħda tinbidel. Jiena ħanejt ħaġa li s-City huwa l-unika tim fil-Premier League li għandu d-depth u d-depth mhix dal-aħħar das-season biss. Għandu anka fuq kull imkien anka midfielders u fis-sens fuq wara għandek anka fuq ġenerajtu anka Guardiola jla players li kienu offensivi nexxilu joħroġ il-karatteristiċi tagħhom bħala fullbacks tista' tgħid iktar minn Rudolf ukoll. Ekku fil-fatt jiġifieri l-aħjar left back li kellna dan l-istaġun kien Zinchenko li fil-passaport tiegħu jgħidlek dan huwa midfielder. Waqt li Benjamin Mendy li huwa left back poor fil-fatt apparti li kamilu mas-City dan 80% tmillilu mas-City dejjem imweġġa. U 20% li lab ma rrendix mal-livell
li wieħed jistenna tal-kalibru ta' plejer li qed jilgħab mas-City llum il-ġurnata u Guardiola jippreferi li jilgħab il-dan il-plejer u nonostante kemm jgħiru l-Manchester City fuq l-infiq u l-flus x'nafjen, Oleksandr Zinchenko is-City xtrawh 1,800,000. Rudolf, qabel ma naddu għall-aħħar domanda, kif hawn illum inti li qed tirrappreżenta supporter club lokali, xi ftit informazzjoni dwar il-Manchester City Supporters Club naf li bħalissa forsi l-attivitajiet huma ftit wifqin minħabba l-pandemija, imma anke wkoll hemm xi partitarji tisegwuna huma interessati jingħaqdu magħkom x'għandhom jagħmlu biex jingħaqdu mal-klabb tagħkom. Tajjeb, mela aħna bħala klabb inna waqfin għal iktar minn 10 snin issa. Fil-verità supporters tal-Manchester City ilhom fl-eżistenza ġewwa Malta ħafna iktar minn qabel dawn l-10 snin. Tajjeb biss wieħed illi jgħid illi għandna numru ta' supporters illi anke featurjaw f'biografiji ta' players partikolari u dan qed insemmu minn żmien ilu. Insemmu żminijiet glorjużi tal-Manchester City bejn nofs iż-żminijiet 60 u anke fis-sebgħinijiet fejn il-Manchester City kienu waħed mill-aħjar teams li kien hemm fil-kampjonat Ingliż. U nsemmu nies bħal huma Johnny Gallia mill-Birgu illi jissemma fil-biografija ta' wieħed mill-players leġendi tal-Manchester City, ta' Neil Young, għandek ukoll membri oħra bħal Tony Paris, bħal Vince Kutajjar illi dawn meta wieħed jikkuntattja s-Supporters Club uffiċjali il-Mother Club ta' Supporters Club f'Malta iġorru il-membership number 1 and 2 tal-Manchester City Supporters Club madwar id-dinja kollha. Ġifri bħala Supporters Club f'Malta għandna ċertu għalkemm minniex ħafna għandna ċertu affinità mal-Manchester City internazzjonali. Tajjeb wieħed iżomm ukoll f'moħħu illi meta il-Manchester City twaqfu fl-oriġini tagħhom, l-ewwel gwer tagħhom kien iġor is-salib ta' Malta. Tal-Kavallieri. Forsi ftit jafuha, imma il-salib ta' Malta kien oriġinarjament ukoll jiffiċerja fil-flok tal-Manchester City. Sabiex wieħed jinkiteb membru magħna, wieħed ifittixna fuq il-paġna tagħna ġewwa Facebook, aħna normalment niltaqgħu wieħed mill-istabbilimenti ġewwa Buġibba, fittixna fuq Facebook u nkun nistgħu nigwidaw il dak li jkun sabiex jiġġojnja bħala membru magħna. Il-membership mhijiex għolja hija 15 euro fis-sena sabiex wieħed jinkiteb membru magħna jidħol fil-website uffiċjali tal-Manchester City, ifittex il-link a propositu u jidħol through that link u jsir membru magħna. Nkun nistgħu nikkontattjaw kemm jagħmel il-membership. Aħna bħala attivitajiet maħniex klabb fost l-akbar clubs f'Malta, però aħna klabb ruħna nuża l-kelma tal-familja fejn ngħinu lil xulxin u fejn huwa possibbli meta wieħed jitlob ticket sabiex imur jara logħba nagħmlu dak kollu possibbli sabiex nakkomodaw dak li jkun, basta però ovvjament ikun membru tagħna, ġifieri ma jistax wieħed biex jitla jara logħba iġib ir-razza u r-redika kollha miegħu biex nirranġawlu għat-ticket, imma aħna nistgħu nofru dak is-servizz lill-membri tagħna biss. Kif ġustament inħoss li għandu isir ukoll għalhekk inti għandek tissieħeb ma' supporter club fil-ferma tiegħi ta' tim rispettiv li żżomm miegħu. Tajjeb illi nżommu f'moħħna illi f'dawn l-aħħar 10 snin True Supporters Club links li għandna aħna ġibna l-Premier League Trophy darbtejn f'pajjiżna, ovvjament qed nitkellmu fuq the proper Premier League, mux fuq replika, ġibna wkoll konna il-League Cup, ġibna ex-players tal-Manchester City bħal huma Joe Corrigan, Paul Lake, Peter Barnes, li kien leġenda tal-Manchester City, kif ukoll lab ukoll xi staġun jew tnejn mal-Manchester United u kien lab staġun ukoll mal-Hamrun Spartans fl-aħħar tal-karriera tiegħu. Iva, aħna għandna rispett kbir mill-Supporters Club ġewwa l-Ingilterra, tantu hekk li anka sentejn ilu onorawna l-10 snin tagħna bħala klabb u stidnuna f'waħda mill-lobiet illi kien hemm b'mod uffiċjali u ppreżentawna plakka kommemorattivi bħala
wieħed mill-iktar klabs attivi fid-dominju tal-Manchester City. L-aħħar domanda kif saqsejt għal Simon Sen saqsija lilkom ukoll min taħsbu li huwa il-plejer tas-sena u l-manager tas-sena fil-Premier League. Kemm ittuni isem wieħed biss għax il-ħin wasal biex jiskadi. Nibda bi Brady u nagħlaq Rudolf. Fimni, biex bħala Premier League, jina għandi żewġ ismijiet huma tnejn ta' City li huma fil-Foden u Ruben Dias, però I go for fil-Foden naħseb dan kien il-Premier League tiegħu. U bħala manager semmihom it-tlieta Simon bej Moyes, Rodgers u Guardiola bataj choose Pep ġifieri still naħseb jiena li bħala Premier League, bħala Premier League Guardiola dak il-cutting għaw il-leġ fuq l-oħrajn. Forse ħan nistema biased ovvjament imma ħammur għal żewġ nominations kollha Manchester City. Bħala manager definitivament Pep Guardiola. Bħala player waqt li jiena ammiratur kbir ta' fil-Foden jiġifieri nemmen li għandna futur sabiħ ħafna b'dan il-player. Jiena immur għal Ruben Dias. Mur għal Ruben Dias għaliex apart il-prestazzjoni tiegħu li kienet impeccabli matul dan l-istaġun, għandu żewġ fatturi oħra. Organizza difiża li ma kienitx daqstant effiċenti fl-istaġun li għadda, ħareġ plejer ieħor minn John Stones u apparti minn hekk għandu leadership skills illi huma evidentissimi u naħseb illi fl-istaġun li miss jew ta' wara qed naraw il-future captain tal-Manchester City. Grazzi lil Brady, Simon u Rudolf ta' programm mill-iktar interessanti illi tawna lejla, kif ukoll grazzi bħas-soltu tmur lill-sponsors uffiċjali tagħna li huma Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty. Bħas-soltu nfakkarkom biex tkomplu segwuna fuq il-medja soċjali kollha tagħna, il-links sejrin tarawhom fis-sigla finali. L-intervista tal-ġimgħa d-dieħla se tkun titratta l-kampjonati Ewropej ta' UEFA Euro 2020 li ser ikunu jibdew ftit tal-ġranet wara. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela nsellmilkom u nagħmel appuntamenti ieħor magħkom għall-programm li jmiss. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty.